Fl-aħħar 14-il xahar ta' amministrazzjoni nazzjonalista kien hemm żieda ta' 10% fin-numru ta' persuni fuq ir-reġistru tal-qatt. B'kuntrast fl-ewwel 14-il xahar ta' amministrazzjoni ġdida kien hemm tnaqqis ta' 1% fuq ir-reġistru tal-qatt. L-10% jfissru 650 persuna iktar jirreġistraw, filwaqt li l-1% jfisser ma' 60 persuna inqas fuq ir-reġistru tal-qatt tal-ITC. B'hekk it-tmexxija l-ġdida mhux biss irnexxielha tikkontrolla żieda fin-numru ta' persuni jirreġistraw iżda bdiet iddawwar ukoll ir-rotta. Dan wassal biex ir-rata tal-qatt f'April ta' din is-sena kienet inqas minn dik f'Marzu 2013, l-aħħar xahar ta' Gvern Nazzjonalista. Dan ifisser li n-numru ta' nies jirreġistraw f'April ta' din is-sena huwa inqas minn Marzu tas-sena l-oħra u ftit iktar minn April tas-sena l-oħra. Dan hekk kif Marzu tas-sena l-oħra kien 7,350 u f'April ta' din is-sena kien 7,291. F'April ta' din is-sena l-qatt f'Għawdex naqas b'1% mill-livell li kien fl-ewwel xahar ta' din il-leġislatura. Fl-aħħar 14-il xahar tal-amministrazzjoni preċedenti, il-qatt f'Għawdex kien żdied b'4%. Fost dawk taħt l-età ta' 30 sena kien hemm tnaqqis fin-numru li jirreġistraw ta' 10% fl-14-il xahar mill-bidu ta' din il-leġislatura. Fl-aħħar 14-il xahar tal-amministrazzjoni preċedenti kien hemm żieda ta' 2% f'din il-kategorija ta' nies qiegħda. In-numru ta' nies fuq ir-reġistru ilu nieżel xahar wara xahar minn Jannar li għadda. Fil-fatt meta mqabbel ma' Jannar ta' din is-sena, f'April kien hemm kważi 500 persuna anqas fuq ir-reġistru tal-qatt, tnaqqis ta' aktar minn 6%. Mill-aħħar 7 xhur f'5 minnhom kien hemm tnaqqis fin-numru ta' nies fuq ir-reġistru. Minn Jannar li għadda kien hemm tnaqqis ta' 3% fin-numru ta' nies fuq ir-reġistru f'Għawdex. Kien hemm tnaqqis ta' 12% fin-numru ta' nies taħt 30 sena li jirreġistraw. Forsi anke iktar importanti, minn Jannar l-hawn kien hawn tnaqqis ta' 4% fin-numru ta' dawk fuq ir-reġistru li għandhom iktar minn 45 sena, filwaqt li n-numru ta' dawk li ilhom aktar minn sena fuq ir-reġistru stabilizza.